Id-diskrepanza fil-paga kkawżata mis-sessi mhix tħalli lil pajjiżna jgawdi minn ekonomija inklusiva. Din id-diskrepanza toħloq biss ostaklu għal ġustizzja soċjali. Hekk qalet il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca meta tnejn filgħodu nediet filmat informattiv dwar kif din id-diskrepanza toħloq l-inġustizzja. Spjegat li għalkemm fis-snin li moddija pajjiżna gawda minn żviluppi pożittivi f'sem in-nisa fl-ekonomija ma nistgħux inserħu rasna biss fuq dan il-fatt. B'hekk bil-kampanja tagħha, il-Fondazzjoni tal-President tal-Benessere tas-Soċjetà qed tara li tiġbed aktar attenzjoni dwar l-impatt ta' din id-diskrepanza. Il-President ta' Malta awgurat li wara x-xandira ta' dan il-filmat wieħed uħossu aktar konxju minn dak li tfisser din id-diskrepanza. Minnaħa tagħha d-Direttur Ġenerali tal-Fondazzjoni tal-President għall-Benessere tas-Soċjetà Ruth Farrugia qalet li d-diskrepanza fil-paga kkawżata mis-sessi tista' tkun qed taffettwa wkoll lil dawk qrib tagħna. U għalhekk li wieħed għandu jifhem minn fejn ġejja d-diskrepanza u jipprova jelliba. Kim dan il-ħsieb li l-produtturi tal-filmat nedew din il-kampanja brisq dawk mill-quta.